Tiġi meta tiġi l-elezzjoni aħna lesti biex inkunu gvern alternattiv għal kulħadd u mhux għal ftit. Dan intqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li fuq il-PBS kompla jispjega kif differenza l-gvern ta' Bela u jrid ikun viċin ta' kulħadd u jgħin lil kulħadd, mhux biss lil dawk tal-qalba. Għandna Prim Ministru li moħħu biss biex jagħmel kollox ballun partiġan, li moħħu biss biex jara kif ħajmexxi l-interessi tiegħu biss. Jiena rrid nara biss l-interess nazzjonali, jiena rrid nara illi intix laburist, intix nazzjonalist ma tagħmilx differenza, jiena rrid nara li Malta għawdex timxi l-qudiem. Jiena rrid nara li jkun hawn post fejn tħossok sikur taħdem, fejn tħossok moħħok mistier li tista' tibda familja, li tista' tixtri l-ewwel post tiegħek u ssir sit ta' darek, li tista' taħdem ġo pajjiżna, li żgħażagħ tagħna flok joħorġu mill-università u jmorru barra minn xtutna jaħdmu. Naraw kif nistgħu nżommhom hawnhekk u nagħtuhom opportunità hawnhekk. Waqt il-programm Extra, Alex Borg sostna li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna x'joffri lill-poplu Malti u Awċi u li hu jinsab iffukat biex juri lil kulħadd il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Irridu nkunu wkoll gvern alternattiv. In-nies hemm barra jridu jeleġġuna mhux biss abbażi tal-kritika tagħna lill-gvern, imma bbażi wkoll ta' aħna x'nofru aħjar mill-gvern. Illi aħna nuru li preparati nkunu fil-gvern u nattwaw il-viżjoni tagħna. Alex Borg insisti li l-Partit Nazzjonalista għandu diversi proposti anke għan-negozji. In-negozji qed jitolbu, jitkarbu li jkun hemm level playing field, li jkun hemm inqas burokrazija milli hemm illum il-ġurnata. Naraw stejjer ta' kif gvern jagħti direct orders bla doċċ, il-ħbib tiegħu, imbagħad ma jkunx hemm level playing field. Dik hija d-differenza. Jiġifieri aħna ħanaraw li jkun hemm level playing field bejn kulħadd, magħna tista' taħdem, però ħajkun hemm iktar trasparenza, ħajkun hemm iktar accountability, ħajkun hemm governanza tajba, però rridu naraw li nagħtu opportunità lil kulħadd, l-ambizzjonijiet ta' kulħadd nisfruttawhom. U semma l-industrija ġdida li se tkun qed taqqat l-ekonomija mal-edukazzjoni. Alex Borg jgħid li kull proposta tal-Partit Nazzjonalista għandha timeline u costings lesti. Kollox ħajkun costed, kollox ħajkollu l-feasibility studies tiegħu u kollox ħajkollu timeline tiegħu. L-isparparjal ta' flus li qed jagħmel il-gvern. X'intaqta l-korruzzjoni, x'intaqta il-persons of trusts, ħbib tal-ħbieb illi hemm fih dan il-gvern, żgur illi ħajkollok pool ta' riżorsi u ta' flus illi tkun tista' tikkostja dan kollu u tkun tista' tatwhom f'ħinhom u f'waqthom. Mistoqsi minn Xavier Balzani li l-Partit Nazzjonalista hux lest għall-elezzjoni. Alex Borg qal li ilu bi pjan ċar sa minn meta kien għaddej bil-kampanja għal kap tal-partit. B'mentalità li rridu nitlu biex nilqu. Jiena dejjem tħalt għal xi ħaġa mhux biex nara nistax nillapazza, imma tħalt għal xi ħaġa bis-serjetà biex minna nġib l-aħjar riżultat possibbli. Sostna l-Partit Nazzjonalista għandu deputati u kandidati li huma lesti u kapaċi ikunu l-gvern alternattiv u jinsab ċert li għall-elezzjoni l-Partit Nazzjonalista se jkollu tim b'saħħtu. Alex Borg qal ukoll li dan il-gvern wetta aspetti pożittivi, però mbosta affarijiet li jridu jinbidlu fosthom l-isparpaljar tal-flus u n-nuqqas ta' trasparenza. L-ewwel qabel kollox dak propju li għadu kif semma l-Prim Ministru li d-dikjarazzjoni tal-assi tiegħi kieku bħala Prim Ministru tal-Ministri u tas-Segretarju Parlamentari ma jiġux pubblikati, jiena jkollhom jiġu pubblikati u mhux tagħna biss, imma anke tan-nisa tagħna jew tal-irġiel tagħna. Għaliex jiena rid inkun trasparenti mal-poplu Malti Awċi kollu. Dwar il-popolazzjoni l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hemm bżonn ta' labor market study fil-waqt li fakkar li l-Gvern weħel fuq l-istudju dwar it-trasport tal-massa. Mal-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru jibda x-xogħol fuq il-mass transport fl-ewwel leġislatura, ġifieri fl-ewwel 5 snin, l-ikbar linja fil-mass transport system ġo pajjiżna tkun lesta, preparata u tiffunzjona. Dik hija l-kelma tiegħi mal-poplu Malti Awċi kollu illi nurih li indeterminat illi nimxi b'dan il-proġett. Dan fil-waqt li saħaq dwar riformi holistiċi u mhux riformi li jissemmew għal ftit biss. Gvern Nazzjonalista mmexxi minni, Alex Borg bħala Prim Ministru ta' pajjiżna, aħna rridu nagħmlu riforma holistika illi tindirizza r-realtajt tal-lum. Mistoqsi dwar is-sondaġġi. Alex Borg qal li hemm trend li turi li d-distak qed jonqos dan fil-waqt li fakkar kif it-terminu tal-Awditur Ġenerali jiskadi l-ġimgħa li ġejja u l-Prim Ministru għadu ma talabx għal diskussjoni fuq din il-ħatra tant importanti.